Inti kont tibża li. Lej, ma rridx immut, qatt ma xtaqt immut, u jiena kont nibża ħafna mill-baby li kont qed inġorr fija. Kien isawwatni meta kont ila. Ġifieri, inti minflok tipproteġi lilek innifsek, qed tipproteġi l-baby. Ġifieri kont nżomm zaqqi meta hu kien jixxuttjani, da kollu. Ġifieri da qed tgħidli li inti pregnant bil-baby tiegħu. tiegħu Żgur. u qed tikbissi fuq zaqqek. Fuq zaqqi, fuq darb, left, right and center, ġifieri bażikament quddiem ħadd. U kien fuq affarijiet ġifieri bħal darba minnhom meda l-qudies u f'daqqa il-ħin ħassejt isħana u nżajt il-ġaketta u ra l-libsa qmis minn tiegħu għax kont qiegħda neħxin, ovvjament iż-żaq. U beda jtini bil-pom minn wara, jiena ma kontx naf x'inhu jagħmel li. Ħixtu bil-knisja Beda jagħmel li hekk u beda jgħidli biex noħorġu. Fil-knisja da. Ġol-knisja. U insomma ħriġna u jien kont immur jien kont noqgħod ġo raħal u konna mmorru qudiesa bil-mixi qisu passiġġata ġo raħal ieħor anke mal-ġenituri tiegħi. U kien mill-knisja sad-dar tiegħi li it was a long way, jixxuttjani, tini, da kollu għax il-bist mismen tiegħu. U kont tibża li se joqtlok jiġifieri. Kont nibża ħafna drabi u barra li kont nibża lija, kont nibża li ħajoqtol lill-baby. U fil-fatt il-baby mietet. Il-baby mietet, il-baby għamlet ċar ħajja u mietet. Għal ħafna snin kont naħseb li t-tarbija mietet minħabba fija, għax dejjem ovvjament dejjem waħlu fija, laqas il-funeral ma ħallew nimmur tal-baby tiegħi. U kienet bir-raġuni li ma kienitx mietet minħabba t-tort tiegħi. Minħabba s-swat? Kienet wildet bis-suffejra, l-baby. Minħabba s-swat li qlajt. Maqtuha bil-qtajja fuqha. Ok. Inta għamil subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank, jekk le tista' tagħmilha issa. Le, bis-serjetà qed ngħidlek issa. Ħanistennik. Okay. L-istra kemm seddum di buttuna ta' kull min.